Kienet din il-merħba li nata f'pajjiżna Monsignor Joseph Alessandro li nhar is-Sibt 29 ta' Settembru se jsir isqof koadjatur ta' Djoċesi ta' Garissa fil-Kenja. Huwa kien innominat għal din il-kariga f'Ġunju li għadda mill-Papa Benedittu XVI. F'kummenti lil mezzi tax-xandir huwa qal li ma jħossux li huwa den ta' din il-kariga. Ħossni m'iniex den. U ġveru għax dejjem ippreferejt jkun ħajja sempliċi u ħajja fil-moħbi. Imma jidher il-pjanijiet tal-mulej kienu differenti meta il-Papa oġbu jazzinni biex ngħin l-isqof u mbagħad eventwalment nieħu postu meta jirtira mix-xogħol. Allura jkolli ċans miegħu issir naf aħjar id-Djoċesi u anki dak kollu li timpenja Djoċesi bħal manna ta' Garissa. Monsignor Joseph Alessandro jitkellem dwar l-isfida li se jkollu minn issa l-qudiem. Hija Djoċesi vasta ħafna bħala territorju jisu iktar minn nofs tal-Italja kollha tikkavra. Nies imħaltin, Musulmani u nsara ta' diversi tribujiet hija challenging, però għalhekk jien ħassejt m'iniex den. Ma nafda fl-għajnuna Alla u anki fit-talb u fis-sapport ta' dawk kollha jħobbu l-missjoni. L-istorja tiegħu bħala missjonarju tmur lura l-1989. Fl-1993 huwa sar superjur tal-Viċi Provinċja Kapuċċina tal-Kenja. Sena wara ndarab fi sparatura waqt il-qadi ta' dmirietu, iżda dan l-inċident ma waqfux milli jkompli bix-xogħol ta' missjoni fil-Kenja. Għamel żmien ukoll f'pajjiżna iżda fl-2010 huwa rritorna l-Kenja fejn ftit wara ġie appuntat bħala Vikarju Ġenerali ta' Djoċesi ta' Garissa. Fil-Konkatedral ta' San Ġwan is-Sibt 29 ta' Settembru se ssir l-ordinazzjoni episkopali tiegħu bħala isqof koadjatur tal-istess Djoċesi.